Dik li suppost kellha tkun żjara għand laqda Nannit Malta bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista għal-Jum l-Indipendenza malajr inbidlet fi ħmar il-lejl għall-Kap Nazzjonalista Adrien Delija. Fl-uffiċċju ta' Nannit Malta f'Santa Venera, il-Kap Nazzjonalista ntlaqa mill-fundatur tal-għaqda Filip Kirkop li jekk kif it-tnejn poġġew bil-qiegħda ħabarlu bla tlaqliq li se jirriżenja mill-Partit Nazzjonalista. Ħajkolli nirriżenja mill-partit waqt ngħidu dan b'mod uffiċjali għaliex nisma' affarijiet li jasluli min jgħidlek qed jilaq tax-10 mill-gvern qed jilaq ħajjin. Mhu veru xejn, jien għall-gvern u l-oppożizzjoni inkellimha għax grazzja tagħna la mill-oppożizzjoni, la mill-gvernijiet preċedenti u laqas mill-gvern tal-lum ma ħadx sold personali jew xi favur personali. Kirkop li huwa ex-membru tal-Kunsill Amministrattiv Nazzjonalista u ex-assistent personali ta' Edi Fene Kadami għalli se jagħmel dan minħabba l-qasma tal-partit f'żewġ fazzjonijiet. Huwa implora lil kap Nazzjonalista biex irrażżal l-elementi li qed jiżiraw il-firda għax qal li l-pajjiż għandu bżonn żewġ forzi politiċi b'saħħithom. L-elettorat sija naħaw sija oħra irid li jkun hawn żewġ forzi fil-partit fil-pajjiż. Viżibilment maħsud għal din id-dikjerazzjoni skjetta ta' Kirkop, Delija der jibdel il-kuluri, tant li spiċċa jgħid lil Kirkop biex jekk għandu xi ħaġa xi jgħid jgħidha quddiem il-mezzi tax-xandir. Hawnhekk Kirkop stiden lil Delija biex jitkellemu. Iżda Delija, mifxul b'riżenja oħra ma' wiċċu mill-partit li skontu hemm mewġa li qed tikber u tersaq leh, wieġbu li ma kellux aktar xi jgħid. Jena s-sentreġajna biex nekkelli informazzjoni. Intervit li tamil speechi sentja u l-media meta t-listi għajdu. Le, u tkellem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.